You got told. Sei a Tarona. At Continental Cars. Le Groupe by Gilda. One for all. Malta's favourite gift. Is-sena ta' tajba u nilqakom għal prime time qegħdin pass il-bot mill-weekend għada jibda l-weekend naf li ħafna minnkom ikunu qegħdin jistennew il-weekend tajb li ngħidu li għal ħafna dan il-weekend ser ikun long weekend għax jekk ibbukkjajtu Monday off mix-xogħol ħadd gawdu weekend ta' erba' tiegħim. Allum il-ħamis il-mistieden tiegħi huwa ħadd ħlief Gerard James Borch. Gerard, kif int? All right. Mux ħażin. Il-qajtek b'naqra ta' late easy. Mela. Naqra Kainsley. Inħobbom late easy. Għallu fil-weekend bajk, u il-ritmu tal-ġurnata tiegħek inbidel fil-weekend. Mux daqshekk, ta' naħseb xi kultant nirrilax iktar fil-weekend milli fost il-ġimgħa. I unwind. Iva fiċċu jiena wkoll għalhekk. Gerard, għandi bżonn ftit dettalji biex inkun nista' nirreġistraw. Mela le. Isem ikun jom. Gerard James Borch. Data ta' twelid. 28 August 1970. Eh, ġifieri hawn issu li għadda? Mela. Għadna nof seklu. Mela. Fejn inti wieled? Sipost il-QT hekk tgħidli li ma nidirx. Ma tidirx, ma tidirx. Ma tidirx. Fejn inti wieled, ġara? Mela l-Furjana. Furjana, residenti. Il-Pjetà. Pjetà. Professjoni, kittib u awtur, ux vera? Kreattiv. Gerard, b'kollox ippubblikajt erba' kotba. Ħansaqsik fuq il-ħames ktieb, ta' dal-waqt. L-erba' kotba li huma, jekk niddeskrivihom bħala intriganti jew sensuali u understatement. Ifhem, huma mix ta' drama, thriller, gossip, sex u fun, I think. Il-fatt li tiltaqa' ma' ħafna nies. Tisma' ħafna stejjer differenti, tisma' ħafna sitwazzjonijiet differenti, ikunu taspirazzjonijiet tal-kitba tiegħek jew le. Ħafna, jiena moħħi għaddej dejjem, ovvjament nara u nisma' ċertu sitwazzjonijiet li beta nkun qed nikteb xi kultant ngħid ara ħanieħu biċċa minn hemm, biċċa minn hawn, jiġifieri l-kotba tiegħi għandhom ħafna fiction. Però fatti u koll imħalti. L-aħħar ktieb li pubblikajt. Tinja Point Bachelors. Daku, Tinja Point Bachelors jibda mill-ewwel vera b'saħħtu. Naqra bum xokkanti mal-ewwel. Ix-xena pratikament wieħed mill-karattri prinċipali hum fis-sodda b'mara bl-aħwejjeġ mejta ħdejh. U ma jkunx jiftakar x'ġara, imbagħad dik il-parti tal-ktieb tieqaf hemmhekk u tibda l-istorja. Il-famuża xenni tal-Perli, li dejjem insemmejna. Hobbon with Owen and Dick fl maktib qiegħda. Madlina Married Men. Dick f'Madlina Married Men ukoll qiegħda x-xena tal-Perli. Żgur li jsemmulek ħafna imma. Ejja, però inti l-iktar. Jien l-iktar wieħed li nsemmijilek. Isma, minn Madlina Married Men jiena jimpressjonani, mhux impressjonani, dejjem jqbali f'moħħi. Il-cover tiegħu. Il-cover. Ir-ritratt. Għat ma tkellimt miegħek dwaru, għax il-pożizzjoni naħseb biex kellkom tieħdu ritratt il-modella, kif kellek tażel x'ħadd modella b'saqajja vera twal? Ifimni, kelli nażel il-modella u kien skomdu wkoll għalija għax trid iżomm saqajja hekk. U ovvjament kien hemm il-modell li kien raġel, ovvjament tidha raġelu. Tifhem ġifieri. Iċ-ċertu kuntatt. Imma l-iktar ħaġa fani hekk xulli f'dik ix-xut. Ritt, għax jiena I direct all the shoots, sewa, ritt shot minnhom li ma kienx għal-cover fejn just ritt il-parti t-isfel tar-raġel u idej ta' ma rażhom issa. Kemm tatti. U beta bdejt immur il-bot, bdejt nara dilit toħroġ il-barra u jiena lej bdejt ngħidilha lej iktar il-ġewwa kien irġa' mmur nara iktar il-barra. Lej iktar il-ġewwa mbagħad fim tal-fejn biex qed tagħmel aktar. Iktar il-ġewwa għax ovvjament titħossa skomda. Gerard, il-ħames ktieb. Il-ħames ktieb ara naħseb mill-kotba kollha dan huwa l-ktieb li I really enjoyed writing. Tista' tiżvela jew tista' ara ħanejlek ħansaqsik jiena u għejli iva jew lebis. Tajjeb, mela ara għandek tliet kotba mill-erba li huma ambjentati fl-erja ta' taslima Madlina u hekk. U wieħed fin-naħa tas-sawt. Da ħajkun viċin ta' xi wieħed minnhom? Mejja ngħidu eħel jista' jkun. Mela qabel ma tippubblika ktieb, Gerard, tkun trid min jaqrom jew le? Jiena l-ewwel nagħmel draft.
Umbat namlu like a kind of finished product u l-partner tiegħi dejjem inti jagħmel il-first read għax critical ħafna. U pereżempju dal-ktieb għalli vera vera ħadd gost naqrah. U jiena vera ħadd gost nikdbu. U l-kritika toħodha mill-ewwel. Noħodha, ġieli pereżempju ma naqbilx fuq xi ħaġa u ngħid le ta, però noqgħod bil-qiegħda naħseb u mbagħad ngħid eħe ta. His right, jo, tifhem, jina l-kritika għalija beta tkun kritika kostruttiva. Kostruttiva mhux kritika distruttiva, ovvjament. Naċċetta ħafna u naħseb fuqha u ġieli eħe jkun hemm element li ngħid eħe rrid inbiddel lil-ħaġa. Kemm fadlilna nistennew għall-ħames ktieb? Fadan naqra, ma tafx tajt Marilyn Monroe, anything worth waiting for is worth having. Eżatt, tara l-risposta kienet tajba f'posta. Gerard, dis-sena bdejta bil-kbir, is-sena 2020, vakanza tal-ħolm. Ifimni, eħe, kienet xi ħaġa li dejjem xtaqt nagħmel, il-Maldives, dejjem. Veru għall-pajjiż tal-ħolm hekk. Vera. Jiena fil-fatt qabel ma mort qatt forsi ħaniddejja ifimni da tagħmel disa' tiem ma' xahar tiem ma tagħmel xejn. Mhux imdorri, rrid nagħmel isni mix ta' naqra kultura u jekk imma jtel ju, hekk it-tieni tikki ta' dammur. Palissa ma tantx issa tiċċa. Le, le, palissa le. Inti kont qiegħed hemmhekk fil-bidu ta' Marzu meta bdiet il-pandemija. Actually jiena mort eżatti xi end of February u beta bdiet għall-ewwel każ Malta kienet on the 7th March jidhirli. U return tiegħi kien thank God 9th March, ġifier 9th March nasal Malta, ġifier titla on the 8th. U mnalla, għax kieku kont niġġenna. Wasalt eżatt qabel ma beda kollox. Ir-ritratti tiegħek, ir-ritratti tiegħek il-Molda jfżuma kollha qishom l-screen saver tal-kompjuter. Għax inti fotografu tajjeb jew għax il-postetik? Il-postetik u jiena għandi l-entità artist viżwali nħobb nieħu ritratti wkoll, ġifieri jien ovvjament għandek il-venju għaw il-post spettakolari. Il-kuluri sbieħ wis. Hemmhekk jgħidu waħda mill-isbaħ esperjenzi huwa l-open water snorkeling. Iva ħa għaxxaqta jien fl-open water snorkeling. Għaliex? Għaliex ovvjament la tmur trid tagħmel dal-snorkling, so mort jien kolli armat minn jarani, kolli Instagram żuda bilda, mort fl-open water u da jieħdok vera in the middle of nowhere u kif konna naħseb xi 14-15. Mbagħad għalinna inżlu kulħadd niżel u f'daqqa waħda beta kulħadd beda jew minn open waters beta bdejt nara ruħi waħdi. Tani panic attack u bdejt namlu l-om hekk u rrid nitla. Għax bdejt ħoss li huwa overwhelming, eh? Iva, tani panic attack. Beta mill snorkling waħdi, I enjoyed it, hekk imma dik li sibt ruħi in open water. Kont qed nikem nara film Dead Calm għandikun jew Alive għam għax kien jiet. Alive għandikun. U żball kbir dak kien. U ifhem tkun awtur timmaġina ħafna iktar. Moħk beda jiġri wis probably. Tata Italia, Zabar Road f'Gura and minus 3 the point. Gerard, 23 ġurnata oħra l-miliet, naf li lilek f'daw 23 ġurnata li għatfadal mustan sebuk fil-kċina taħmel pudini. Mela, ġiġa għamil ta' 15 il-Christmas log. Tax kien jġri lu Pinocchio. 15 il-Christmas log. Naf ta' għamil ta' ġri, minn ti delet tanċej ta' daw l-affarijiet. Le, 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 najlek il-verità. Imma jek taqla xinaqra minn Spice, jo jek ti kolom jow le? Le, Nikolom, ma nġenninx għal-jom. Ara, jina tini li kell, tini furketta u sikkina u terbaħni. Imma l-ħellu ma namilx għal-jom. Rigali, welcome, niprepara għom le. Gerard, inti darba konti rakkuntajt li jek mus-sejr żball li qabel tibda s-sena dejjem kollok naqra intuition is s-sena x-serittik. Eħe, eħe. Ġeneralment, jina għandi instinct tajjeb ħafna, ġeneralment. Ħlif dis-sena fallit li. Għalli, x'ibdej taħseb li ġabru li għadda? 2020, it's a nice number, għalkemm jiena nippreferixxi odd numbers minn even numbers, ma nafx għaliex dejjem kont hekk. Però I think this is going to be a good year. U ovvjament, it wasn't a good year at all. Ifem, kien hemm ċertu affarijiet tajbin, u hija dejjem ċertu affarijiet oħra. But tkun b'saħħtek għandek l-aqwa ħaġa, ma ovvjament ma kienet sena. L-iktar ħaġa li inti ħerqan għaliha għas-sena 21.
Nishtiq insifer. Li terġa' tippakkja l-bagalja. Li nerġa' nippakkja l-bagalja nsifer, ma' ovvjament palissa ma' ħossniex responsabbli li rrid insifer, fim biss. Però dik il-ġurnata l-insifru ħad tasal tibżax. Nispera. Gerard, grazzi ħafna tal-ġejt tiltaqa' miegħi il-festi tajba u grazzi tal-li. Lilek ukoll u l-familja u lill-telespettaturi kollha tiegħek. Tal-li sibt il-ħin tiġi tiltaqa' miegħi l-lejla veru napprezza għandef titri għal-iżar biex nuri l-apprezzament tal-ġejt tiltaqa' miegħi l-lejla. Naf li tuża ħafna l-vuċu għalhekk grazzi għal Valda Pestils għalli kanna numru ta' prodotti Valda, faċli biex iġġorhom u żgur ser sibhom. U tlik ukoll grazzi għal Kun għalik għandna selezzjoni sabiħa ta' prodotti Kun li jekk tabbinhom mal-ingredjenti favoriti tiegħek żgur ser tikkrea dik l-ikla perfetta. Kif ukoll grazzi għal Flexis Fortify għalik għandna food supplement vera faċli biex tikun smaħ jekk iddaħlu bħala parti mid-dieta tiegħek żgur li ser. Tara differenza fil-mod ta' kif tiċċala kif ukoll fil-mod ta' kif tħossok. Grazzi ħafna tal-li ġejt. Grazzi. Il-lejla. Lilkom it-telespettaturi nħeġġiġkom sabiex teqgħu hemmhekk, prime time seru kompli minn hawn ftit ieħor iqgħu hemm.